kaloriji, disinji, essenzjali u mbagħad ġakketta. Dawn huma ftit mill-kliem li spiċċaw fl-eżami tal-Malti tal-O-Level ta' din is-sena. Bl-użu tal-Malti fuq is-siti soċjali tal-internet qed iwassal għall-użu tal-Malti fqir, speċjalment fl-eżamijiet. B'dan ħareġ minn rapport li sar mill-eżaminaturi tal-O-Level tal-Malti ta' din is-sena. Bil-gażetta kulħadd innotat li rapport tal-eżaminaturi appella għal ħtieġa li titrażżan l-influwenza tal-internet fuq il-kitba Maltija. Bl-istess rapport jgħid li l-istudenti għandhom faqar kbir ta' idejat, dan hekk kif huma bost dawk li ma jafux jorbtu idea oħra fil-kitba tagħhom, tant li kien hemm istanzi fejn il-Malti miktub lanqas biss seta' jinqara u jinftiehem. B'numru mill-istudenti li kitbu komponiment fl-O-Level tal-Malti batew biex jesprimu ruhom b'Malti miktub tajjeb u minflok użaw Malti ta' djalett jew kollokjali. Bir-rapport elenka wkoll li f'din is-sezzjoni tal-eżami kien hemm ukoll studenti li sabuha diffiċli biex jiktbu 350 kelma, tant li kien hemm min kiteb għal aktar minn darba l-istess idea biex jaqqat l-ammont ta' kliem mitlub mill-eżaminaturi. Saħansitra kien hemm mill-lanqas tħajjar jipprova u qabeż din is-sezzjoni. Apparti minn hekk l-eżaminaturi qalu kif l-iżbalji fl-ortografija fl-eżami tal-lingwa nattiva tagħna ta' kull sena qiegħed jiżdied ukoll. Bl-eżaminaturi jappellaw l-istudenti biex iħejju rwieħhom aħjar l-eżami tal-Malti u bekk jitrawmu jrażlu l-influwenza tal-internet fuq il-kitba tagħhom, speċjalment fl-użu tal-punteġġjatura. B'numru ta' studenti sabu diffiċli wkoll biex jistrutturaw il-kitba tagħhom, tant li kien hemm min kiteb kollox f'sentenza waħda ta' nofs paġna jew saħansitra paġna sħiħa, sentenzi mingħajr ebda punteġġjatura. Bir-rapport jgħid li f'dawn il-każijiet ikun minimu ħafna wkoll l-użu tal-idjomi u l-proverbi. Finalment ingħad li kienu 68% li rnexxilhom jiksbu gradd ta' bejn 1 u 5, filwaqt li kienu biss 2.65% biss li rnexxilhom jiksbu l-aħjar gradd.